Inti tassew stħoqlok li tkun Alla u Omna u Raġina tas-smawiet. Inti l-akbar ġraja tal-ġrajiet sakemm itulu żminijiet. U għalhekk sbieħa wisq int u Verġni Marija. Kollok ġmiel, kollok tjubija. Naħseb biss fik u qalbi ssir bħal dik ta' tarbija. Ismek għasel fuq is-sieni, hemm issibu sa minn kmieni. Marija, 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 ejjew b'mantek għattini, fik insib il-paċi u l-armonija, dawn ruħi tant teħtieġ. Isa Marija, ejja, ħaffef kif ħaffift lejn l-għolijiet. Kun dejjem miegħi kemm fil-ferħ kif ukoll fid-dbattijiet. Hello. Hello, nsellimkom. Nselmulek. Jina Doris, proset għalik il-poezija. Proset anka ta' tfal mut tiqrawa. Grazie. Kif qal il-fader fil-bidu, illi kultant toħoda kontra il-mulejra li xieġi kollox ħażin. Jina kontra. Jina mux ħatta, anzi nitolbu. Bħalissa kemm wiċċi u kemm il-nervatur qegħdin jiġawni. Minix qed ninkettalek. Il-bambi mista nitolbu biex jifejjaq li daw, kan se tlabtu biex dan offriħ għal mitinbid li għandi fil-familja u koll. Li ġralhom kontlarju, kif għal Brother Hayden fil-bidu, li daru kontra il-mulej. U jien qed nitlob minn qalbi biex id-batijiet li qed imbati huma dawk illi narhom jerġgħu lura kif kienu darba lej il-mulej u jaċċettawh bis-sewwa u l-ħażin kollu li jinqalalhom. Għal daqsek nitolbok titlob għalihom fader. Bil-qalb kollha, Senjura. Diki l-weġa għandi jiena. Nemnuk, Senjura. Diki, għax talajtom tant tajjeb, kemm tfal, kemm nepotit għandha ħafna. Iva, din esperjenza li jekk mhux inbiss imma ħafna din għaddu minna. Nixtieq ngħid kelma żgħira importanti f'dan mument, jekk il-ġenituri ħafna drabi ma ntkomx għalfejn tħossuhom guilty intom mekk intom rabbejtuhom tajjeb, kemm hija ħafna importanti jekk. Tossukomx gilti għal dak li ġri fulitkom, intom tajtuhom l-aħjar li stajtu. Jiena minn kollox għamed, gilti minix, imma dik il-weġa għandi qalbi, d-dwejja huma dawk li ma nistax nisprimihom. Nitolbu li narom li tibedu tgħidhom x'tgħidulhom għalkemm jemnu, imma jisom għadhom lura ħafna tionqoshom. Nitolbu li fl-aħħar tal-programm ta' ekku grazzi tat-testimonjanza tagħkom. Tisma' tal-programm illi miġuwa ħafna bdara u għandha trite u għandha ħafna Merjen. Nitlobkom titolbu għalija miskin. Nitolbu għalija fl-aħħar tal-programm ta'. Bye, good night. Thank you. Hello. Hello, nselmulek. L-għonet proset għax vera dawk it-tfali missulek qalbek. Thank you, grazie. Vera sabiħawk sabiħ kieku għanga terġi tismaħħas, vera hekk laqtitni. Jien nixtieq nitlob ħafna għal dawn il-membri li jiġu iħaftu wara l-bibien tas-setet il għaliex jiena nammira l-ħeġġa li għandhom li kellha bżonna naħna dik il-ħeġġa li mmorru nħabtu l-bibien tan-nies. Però nitħassarhom ħafna u llum kelli intervent ma' mara u speċi dejt nitkellem magħha u hekk u donna għandha ċertu rabja li xomma għamdita żgħira. Għalt li għal ommi li għamditni tarbija. Dak il-ħin qed tilha brika l-ommok għax għarfet l-aħjar għalik. Imma tant ħassejt għax vera li jikkonvinċuhom daqshekk, allura nitolbu għalihom biex il-bambin tal-ewwel jiġu l-aħħar tal-aħħar jiġu l-ewwel u miegħu biex jerġgħu jduru leh u jiena b'dak il-messaġġ ħallejta. Ningrazzjaw ta' dal-intervent tiegħek. Huwa vera li llum il-ġurnata anke f'Malta qed jimtu diversi kemm setet u anke kemm denominazzjonijiet differenti fih dan il-Kristjaneżmu, ġifieri ħutna nsara li mhumiex Kattoliċi. Jien naħseb li għandna bżonn ħafna u ħafna illi aħna nissaħħu fil-fidi tagħna fuq ġiex livelli. Number one fuq ir-relazzjoni tagħna ma' Alla li aħna tassew ikonna esperjenza personali tal-Mulej Ġesu Kristu f'ħajjitna. Jiena qedtilha l-esperjenza tiegħi. Hija ħaġa sabiħa. U għandna bżonn anke nikbru f'dak li huwa t-tagħlim tal-Knisja, f'dak li hu l-katekiżmu tal-Knisja. Għandna bżonn ħafna għax ħafna drabi
għamilna żmien fejn konna fil-Knisja nenfasizzaw ħafna it-talim u kien importanti, però ħamniħa skapitu tal-esperjenza ħafna drabi. Jiena dak li qed. Illum il-ġurnata qegħdin nagħmlu enfasi fuq l-esperjenza, però xi drabi ma nagħtux każ it-talim. Allura għandna bżonn li nżewġu daw iż-żewġ aspetti differenti tal-ħajja l-istranija tagħna. Jiena kull ma għattilha għaliex jaħassittilha talim, għaliex għax vera nitħassartom ta' dak il-ħin. Għaw talim u bdejt nsemmi anka l-radio, għattila imma mbagħad huma ċertu affarijiet ma jaċċettawhomx. Nitolbu għalihom, Sinjura, ta'? Le, żgur. Nirringrazzjawk tal-intervent tiegħek. Il-paċi miegħek. Bye. Sooner I recognize your face. Għanna SMS soħra, Marija Ġesu itlob li l-Aziz ibnek iħenna lija. Marija u Ġesu aħfruli meta jiġuni momenti ta' rabja. Mulej aqlali l-grazzja li nitlob. Aziza Marija, jina bħalek għaddejt minn dulur kbir u għadni għaddejja. Mulej ismani għax inħossni għajjena ħafna. Grazzi Ġesu, grazzi Marija u grazzi kbira l-Radio Marija kemm inħossu ta' faraġġ għalija. Hello? Hello? Hello, hemm xatt fuq linja, please? Hello, Mona. Hello, Miriam. Hello, Proset, Brother Hayden. Tifsira ċara ħafna fuq dibatija. Proset ta' dawk it-tfal, Mona, u tal-poezija ħelwa. Thank you. Ħanajlek, jina dibatija qed ngħid kemm aħna fortunati meta nifhmu x'inhi dibatija u kemm għandna x'nirringrazzjaw l-Alla li tina dan iċ-ċans li mbagħtu. Għax id-dibatija ġewra sabiħa vera. U nirringrazzjaw l-Alla meta jkollna dibatija napprezzaw li nkunu nistgħu noffru dibatija tagħna midinbin, eċetera, insomma. Ringrazzjaw il-mulej. Grazzi ta' dan l-intervent tiegħek, Miriam. Thank you, faċi miegħek. Faċi miegħek, Miriam. Bye bye. Hello. Hello. Hello, semmulek. Jina? Iva. Carmen, jina. Jina bnidma nħoss l-inġustizzi li għaw fil-soċieta u nitkellem biex nsawuhom. Ma nafx semmejtux id-batija tal-iskrupli. Li d-bati ħafna bijom kull ma huma fit-taġni taqbadlek mal-qrafrok, mal-faċendi u ma dak. U minn fuq inħoss illi il-bnedmin l-oħra meta jsembuhom daw il-problemi huma disprezzati u jiena qed nitkellem fisem din l-inġustizzja. Nirringrazzjaw Carmen, hija vera m'għandniex għalfejn nies li jbagħtu bi skrupli m'għandniex għalfejn. Hija tbatija kbira. Konvint li hija tbatija, jiena stess intqajt ma' diversi persuni li għaddu minn din it-tbatija u naf kemm ibatu. U għalhekk nirringrazzjak ċempiltilna ħalli anke nagħmlu talba fuq dil ħaġa. Thank you Carmen tal-intervent tiegħek. Paċi miegħek. Ma m'għandhomx ikunu disprezzati meta. Imma hekk qiegħda s-soċjetà. Però m'għandix aħna għalhekk. Għal dik mhijiex kull ma hija fit-taġni taqbadlek mar-reliġjon. Ekku. Nirringrazzjaw Carmen. Paċi miegħek. L-aħħar SMS nixtieq li Rosario nofruha l-bżonnijiet tal-familja għax nhar il-ġimgħa sejrin biex nisseparaw u trid taqtaħħa f'darba. Madonna tad-Duluri kun magħna int il-paċi.